L-Odwa tajba. Illum 21 ta' Ġunju il-Knisja tiċċelebra l-liturġija ta' 12 Ħadd ta' matul is-sena. Illum ukoll f'Malta niċċelebraw Jum il-Missier. Nilqawkom għal din il-quddiesa mill-Knisja Parrokkjali tal-Madonna tad-Duluri tal-Patrijiet Franġiskani Minuri Konventwali ġewwa San Pawl il-Baħar. Din il-parroċċa tilqa' fi ħdana lill-Komunità Indjana tar-Rit Latin u lis-Serbi Ortodossi ġewwa l-Kappella tal-Madonna tal-Karmnu. Il-quddiesa tal-lum se tiġi ċċelebrata minn Patri Stephen Borch, il-Viċi Kappillan ta' din il-parroċċa. Fl-isem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sina Jesu Kristu, l-imħabba tal-Alla u l-għada Spiritu Santu tkun dejjem magħkom. Bonġur kulħadd. L-imħuti b'mod speċjali ntubu wkoll għall-missirijiet ħajjin u mejtin sabiex nkellmu lej ikompli jekk jwettaq grazzi magħhom ħalli jwettqu l-missjoni tagħhom. Hekk fil-qari tal-lum nisimgħu fejn Ġesu jurina li l-ħajja tagħna hija kollha tlajiet u nżul. Minkejja dan, Alla jinsab dejjem magħna biex isapportjana. Dan aħna għandna għalfejn verament nirringrazzjawh, nirringrazzjaw l-Mulej kemm jagħmel magħna u għadu jagħmel magħna. Hekk jitolbu maħfra l-Mulej, b'darba aħna ma rafniex il-Alla fil-ħajja tagħna. Int Mulej it-triq twassalna għand il-Missier, Mulej ħnina. Int il-verità li tmexxina lejn il-ġid, Kristu ħnina. Int il-ħajja li biha ngħixu fik, Mulej ħnina. Iħener se kollox jaffridna d-dubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Infarħu l-għarra flimkien. Glorja l-Alla, glorja ta' smewiet u paċi fl-art ta' tajba. Infaħruk, inberek, nadurak, natuk ġieħ. Nroddulek ħajra glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missieri tista' kollox. Mulej bil-waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf tal din il-Missier. Trid tneħħi d-dubiet dinja ħenna lina.
نهد البيت الدنيا القتل بتاعنا جيت الرب المسيح كان لينا قالش انت وحدك قديس انت وحدك مولي انت وحدك glória di Gesù Cristo ma lo Spirito Santo e gloria tal-Messier alla Amin. Nitolbu. Amen mulej li ħna jkollna il-biża tal-isem qaddis tiegħek. Imma wkoll li dejjem inħobbuh għax int qatt ma tċaħħad mit-tmexxija tiegħek il dawk li tettaqhom bisħieħ f'imħabbtek. Bi Kristus jina. قاري من الكتاب tal-profeta Ġeremija. F'dak iż-żmien Ġeremija qal: Ma nismax ħlief taqsis il-kotra, biża madwari kollu. Ixluh, ħanixluh, jajtu saħansitra ħbiebi kollha, ifittxu l-qerda tiegħi. Għandu mnejn jitqarra u nelbuh, ta' kollox nitħallsu minnu. Il-mulej miegħi bħal raġel qalbini, għalhekk dawk li jagħmlu għalija jotru u ma jagħmlu xejn. Jitħawdu bisħieħ għax ħsiebhom ma jseħħx, għajpa lihom li ma jintesa qatt. Int mulej tal-eżerċti li ġġarrab il-ġust, li tara l-ġewwieni u l-qalb. Ħallini nara l-vendetta tiegħek kontrihom, għax fidejk ħallejt il-kawża tiegħi. Għannu lil-mulej, faħru lil-mulej, għax ħajjiet l-imsejken ħelisa minit il-ħżiena. Il-kelma tal-mulej. Fil-kobor ta' tjubitek weġibni o Alla flimkien. Fil-kobor ta' tjubitek weġibni o Alla. Minħabba fik qiegħed nilqat maqdir u l-mistħija tiksili wiċċi. Sirt barrani għal-ħuti u li tommi ma jarfunix, għax il-ħeġġa għal darek finjetni. It-tajjir ta' min jajjar lilek waqa' fuqi flimkien fil-kobor ta' tjubitek weġibni o Alla. Imma jien lilek nitlob mulej, meta joġbok o Alla weġibni fil-kobor ta' tjubitek u skont il-weda tas salvazzjoni tiegħek. Weġibni mulej għax mill-aħjar tjubitek. Dur lejja fil-kobor tal-ħniena tiegħek flimkien fil-kobor ta' tjubitek weġibni o Alla. Ekk jaraw l-imsejkna u jifirħu u tagħmlu l-qalb intom li tfittxu lill-Alla. Għax jisma' l-fqajrin il-mulej ma jistmelx l-imjassrin tiegħu. Ifaħruh is-sema u l-ard, l-ibħra u kull ma jitħarrek fihom flimkien fil-kobor ta' tjubitek weġibni o Alla. Għari mill-litra ta' San Pawlo Apostlu l-Romani, ħuti, kien permess tal-bniedem wieħed kif id-dinja daħal id-dnub u permess ta' dnub il-mewt. U hekk il-mewt laħqet il-bnedmin kollha għax kollha dimbu. Kien ma wasalx il-liġi, id-dnub kien ġa fid-dinja, imma d-dnub ma kienx madut, la darba l-liġi ma kienx hemm, madankollu l-mewt sartnet ukoll minn Adam sa Mosè, imqar fuq dawk li ma waqgħux fid-dnub li fih kien waqa' Adam, li kien ġbija ta' dak li kellu jiġi. Imma id-don mhuwiex bħal ħtija, għax hekk permezz ta' ħtija wieħed metet il-kotra. Aktar u aktar issa il-grazzja tal-Alla u d-don moti bil-grazzja tal-bniedem wieħed li Ġesu Kristu xterdu bil-bosta fuq il-kotra. Il-kelma tal-mulej.
L-Ispiritu tal-verità jixet għalija jgħid il-mulej u intom ukoll tiġdu. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal l-apostli tiegħu: La tibżawx mill-bnedmin għax xejn huwa motti li ma jinkixifx u xejn huwa moħbi li ma jsirx magħruf. Dak li jien ngħidilkom fid-dlam ejduh fid-dawl. U dak li ngħidilkom f'udnejkom xandruh minn fuq il-bjut. U tibżawx minn dawk li joqtlu l-ġisem bla ma jistgħu joqtlu r-ruħ. Imma aktar ibżaw minn dak li jista' jeqret kemm ir-ruħ u kemm il-ġisem fl-infern. Żewġ asafar tal-bejt mhux bħabba jinbiegħu u b'dana kollu anqas wieħed minnhom ma jaqaf fl-art mingħajr irrida ta' missierkom. Intom imbagħad sax-xar ta' raskom kollu huwa madud. Mela xejn qed tibżgħu, intom aqwa minn ħafna safar tal-bejt. Kull min jistqar quddiem il-bnedmin li huwa miegħi, jien ukoll nistqar li jiena miegħu quddiem missieri li huwa fis-smawiet. Iżda min jiġħad lili quddiem il-bnedmin, jien ukoll niġħad lilu quddiem missieri li huwa fis-smawiet. Din hija l-kelma tal-mulej. Peppe. Bil-Malti ngħidu bniedem avżat. Nofsu preparat. Nofsu preparat. Nofsu armat. Tajjeb. U propju dan, mulkom fil-leda. U propju dan naraw fl-ewwel qari ta' Ġeremija. Fejn Ġeremija, il-profeta Ġeremija, kellu missjoni x'jagħmel. Alla kien innebħu jitkellem miegħu u kien iwassal il-kelma lill-poplu. Biddel triqtek, inbidel, indem. Tkompli din it-triq il-ħażina li mixi fiha. Għax ħajarralek. Minkejja dan kollu, Ġeremija ma qalulux grazzi. Proset li tgħidilna, proset li ftaħtilna għajnejna. Ma qalulux hekk le, imma ħaduha kontrih. Ħaduha totalment kontrih. Minkejja dan Ġeremija bab l-istess fehma. U qed naraw ħuti wkoll fil-Vanġelu, l-istorja ħelwa ta' meta Ġesu qabel ma bagħat l-apostli jxandru l-kelma, qabel ma bagħathom għall-missjoni, qed iwissihom, qed jiftilhom għajnejhom u jgħidilhom: Ħuti, tippretendux li kulħadd ħajċettakom, tistennewx li kulħadd ħajjgħid proset, grazzi. Ma ħajkun hemm ħafna min ukoll jwarrabkom. Ħajkun hemm ħafna wkoll min jipprova wkoll joqtolkom. Dik hija realtà, il-verità. Imma Ġesu qed ikompli tihom il-kuraġġ
Hija kelma ta' koraġġ ħuti, Qed jgħidulhom tibżawx minn dawn in-nies. Tibżawx min jagħmilkom ħajjitkom infern. Tibżawx minnhom dawn in-nies. Imma ibżaw minn dawk li joħdulkom ruħkom. Xi tfisser din illi joqtollok ruħek? Xi tfisser din? X'taħseb? Għaw xi ħadd ir-ruħ, x'inhi r-ruħ? Speċjalak li fidi, imma r-ruħ, x'inhi r-ruħ? X'tagħmel lili r-ruħ? Fil-Ġenesi ngħidu aħna li l-bniedem huwa moħluq fuq xbija ta' Alla. Sewwa? Mela jiena x'għandi nixbaħ lil Alla? Jekk mhux ir-ruħ. Ir-ruħ lili tagħmilni bħala Alla. Mela meta jiena dan Ġesu jgħidilna li joqtollok ruħek, irid ifisser jgħidilna li isma' illi ibża minn dak li lilek jaqtak minn Alla. Ineħħilek dan il-legame, din li aħna maqudin ma' Alla. Għax ir-ruħ li nagħtaqadna ma' Alla. Jien nixbaħ l-Alla mir-ruħ. ġej minn ruwaħ. Għala jonfoħ fil-ġisem, ruwaħ. Dan l-ispirtu li jonfoħ fil-ġisem itih il-ħajja. Mela meta li qed jgħid li jineħilek ruħek, joqtollok ruħek, ifisser li minn dak kollu li lili jaqtani minn Alla. Minn dan għandi nibżajna. Hija ċara fejn Ġesu qed jgħidilhom l-Apostli. Allora isimgħu minni. Tinkwetawx minn dawk illi jixħdukom. Tinkwetawx minnhom dawk, ħalluhom għaddejjin. Imma inkwetaw minn dak illi lilkom jaqtalkom qalbkom. Inkwetaw minn dak li lilkom jgħidilkom qed tagħmlu kollox għal xejn. Qed tiġi l-quddies u għal xejn, qed tgħid rużarju u għal xejn, qed titlob u ma jinbidel xejn. Minn dan il-leħen rridu noqogħdu attenti aħna ħuti. Qed tagħmel il-ġid u jiswilek id-deni. Tipprova tgħix ħajja tajba u hemm il-mart. Nħobb insemmi l-Patrija għax ta' fuq sew. Patrija raġel eżemplari fejn nafu li miet bi3 cancers. U minkejja dan kollu Patrija baqa jwettaq il-missjoni tiegħu sal-aħħar. Ma qax sa daqshekk. Ma qax li issa huwa sinjal li jien nieqaf, laqqas xejn, anzi huwa sinjal li jiena nkompli għaddej. Għax ix-xitan irid li jiena nieqaf ma nibqax nafda falla. U minn dan il-leħen li noqgħdu attenti ħuti. Għax kollha kemm aħna ngħaddu minn din l-esperjenza. U li ma jkellmunix, sħabi joħduha kontrija. Tgħid ma dawn ma kollha sinjali biex jiena ma nibqax biex din it-triq it-tajba. Naħseb jiena li bħalma anke ngħaddu aħna l-patrijiet, tgħaddu intom ukoll miż-żewġin. Jisa kemm kont għadni
fil-formazzjoni kien hemm drabi fejn ma dan huwa sinjal mulej biex innieqaf. Għalfejn ta' din minn dan l-inkwiet kollu, għalfejn ta' din minn it-triq diffiċli, minn din it-tlajja. Biex nieqaf mulej huwa sinjal? Le, huwa sinjal biex inti tissaħħaħ, biex inti tafda falla. Bil-kontra. Alla jadina minn dawn it-triqat, għaraw ftit l-istejjer Ġesu fl-Apostli. Jidhom morru n-naħa l-oħra. Qasmu n-naħa l-oħra. X'sabu? Baħallix? Xejn. Mal-temp sabu dawk. Jaqtfu għal xejn. Dak fej batna. Għaliex qiegħed minnek dan? Propju kien sinjal biex hu jersaq ma' ġenbhom u ma jkomplu jafdaw fih. Jgħidulu mulej aħna wasalna mhux bil-ħila tagħna ma bil-ħila tiegħek. Int kollox rejna mulej. Kemm id-darba naħsbu aħna li nixri bil-ħila tiegħi? Kemm id-darba naħsbu għadi? U tola ftit is-supervja tagħna. Le Ġesu jridna persuni umli. Propju hekk aħna nistgħu nafdaw fih, nintreħew fih. Din hija t-triq qed iħejjrhom Ġesu l-Apostli u din hija triq ukoll għalina. Qed iħejji għalina. Jixtieq li aħna hekk narfu dan it-teżor tar-ruħ li taqadna miegħu. Din ir-ruħ li taqadna miegħu. Kull min jara fek lili jiena wkoll nwasslu għand il-Missier kemm isabiħu di. Li nara fil-Alla, ngħid li jiena tiegħu. Li jiena tiegħu. Kull min jgħid li jiena tiegħu u jgħid il-Missier illi aħna tiegħu. Fejn ngħidu għalina aħna? Jiena tiegħek u inti tiegħi. Fejn ngħidu għalina aħna? Fis-sagrament ta' żwieġ, fl-għaqda, tajjeb, jinħu lilek inti tiegħi. U dan l-istess pat aħna qegħdin nagħmlu ma' Alla. Biex turu araw ftit l-imħabba. Li jien nara fil-Alla, jien nara fil-Ġesu, imma l-esperjenza tiegħu ifisser li minkejja li ngħaddu dawn l-esperjenzi kollha anke ta' tlajiet nara fil-li Alla huwa dejjem miegħi. Li Alla jħobbni. Alla ħuti ma jistax. Int min int, bidnub u m'intix bidnub, u kollha ngħaddu bit-tagħna, lilna Alla jaċċettana kif aħna. Dak hu s-sabiħ. Qed jingħid l-Vanġelu li juħsib għasfur tal-bejt. Kemm aħna aktar prezzjużi aħna minn asfur tal-bejt. Int li int marida ma nafx biex, int li int marid ma nafx biex iktar. Int li int anzjan. Int kif int fajjejn Alla prezzjuż. Dan hu kliem ta' Alla. Illi inti prezzjuż fajnejn Alla. Anke jekk mhux dejjem timxi skont li jixtiequ, imma jibqa' jħobbok bħal ġenituri
jibqgħu jħobbu l-ulied anke meta ma jobduhomx. Ma xulidhom ma parti minnhom minn demmhom jidu dawk uliedi. Dik il-ħaġa meġduha qatt. U tant ieħor Alla. Alla ma jista' jiġħad qatt lilna bħala uliedu. Għax jekk jixħad lilna bħala uliedu ma jibqax Alla. Għax Alla huwa imħabba. Meta hekk Alla jidher il-Mosè jgħidlu x'jgħidu? Jiena hu dak li hu. Xi tfisser jien hu dak li hu? Jien hu dak min hu? Imħabba. Alla huwa mħabba. Għalhekk li jħobbna biex jidheru tidher grazzja tiegħu. Għalhekk hu tiegħna għalfejn nirringrazzjaw l-Alla. Għana verament napprezzaw dak li Alla jagħmel magħna. Għax minkejja li aħna mhux dejjem lesti li nobduh nisimgħu minnu, imma hu jibqa' jħobbna. Jibqa' magħna. M'hemmx fejn imur Ġesu. Araw ftit ħuti. X'imħabba kbira għandu Alla lina. Imħabba mhix kondizzjonata. Ma jħobbniex għax aħna niġu qudies, ma jħobbniex għax aħna niġu ngħidu rużarju. Laqgħa xejn. Jħobbna għax aħna uliedu. Għax aħna parti minnu. Ir-ruħ. Ejjew tieħdu ssib din ir-ruħ. Permezz anke ta' sagramenti tal-qrar tal-smajna l-kelma u issa wkoll tal-nirċievu l-Ġesu Eukaristija. Nirċievu l-Ġesu sabiex aħna nilhom mulej ejni jint. Mulej nirringrazzjak ta' kollu li qed tagħmel miegħi. Għax int tħobbni u jien nħobbok. Issa ħut il-qumur li wifqa ħanċeddu l-bediet tal-Magħmudija. Tiġdu lix-xitan, tiġdu l-emri kollu tiegħu, tiġdu tlellix firaħ kollu tiegħu, temnu intom falla l-Missier jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art, temnu f'Ġesu Kristu Sidna li ben waħdini tiegħu li twilet minn Marija Verġni bata u mietu difnuħ għamen bejn l-wiet u jgħid fil-lemin tal-Missier. Temnu fl-Ispiritu Santu l-Knisja Mqassa Kattolika, ix-xrika tal-Qaddisin, il-maħfra tad-nubiet, il-qawma tal-imwiet fil-ħajja ta' dejjem. Wara li jista' kollox, Missier Sidna Ġesu Kristu, nissilna mill-ġdid bil-ma l-Ispiritu Santu u tagħna wkoll il-maħfra tad-nubietna jħarisna bil-grazzja tiegħu f'Ġesu Kristu għal-ħajja ta' dejjem. Mulej, inti dejjem tagħmlilna l-kuraġġ biex ngħixu ħajja li togħġbok u li tkun ta' ġid għal ħutna l-bnedmin. Din il-fiduċja tagħna fik nitolbuk tisma' it-talbiet tagħna. Nitolbuk mulej għall-Knisja tiegħek biex tkun familja ta' imħabba u ta' verità. Nitolbuk. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal dawk li għandhom servizz ta' tmexxija tal-popli biex dejjem jarfu il-volontà tiegħek u jwettquha. Nitolbuk. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal dawk kollha li qegħdin ibatu minħabba twemmin nisrani tagħhom biex inti tipproteġihom u tagħtihom il-perseveranza ħajkomplu jaqduk permezz tax-xhieda tagħhom. Nitolbuk. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej
għalina kol miġburin fl-imkien biex tgħinna ngħixu dak li għallimna ibnek matul dak kollu li se ngħaddu minnu matul il-ġimgħa li ġejja fuqna nitolbu. اسمعنا يتربوك مولاي يبوكم مستر قديس مولاي الربيع موسى وستيلا فينك مايك ماريا كاميلاري جون كاميلاري ومن ود باتيستا إذا نفرض القديس عليهم عطيهم مولاي مستريح تديم يستوي في الباعشي مستر قديس مولاي يتربوك كل مولاي المستريات كلها مولاي ردوا لهم انت مولاي ده كله اللي يتعاملوا عطيهم مولاي جراتسيا مولاي هيكملوا يوتقوا ماي المسيرين تاعهم نعم يقطعوا قلبهم ده نطلبوه بكريستوس ينا It-torbu ħuti. Il-fittxu tiegħu tagħkom ikun joġob il-Alla l-missier li jista' kollox. Il-qa mulej sagrifiċċju ta' tpattija u tifħir. U aħna se ridna ġeddu u għamel li bil-qawwa tiegħu nissaffew biex nofrulek qalbna mimlija bl-imħabba bi Kristusina il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Jużuħajr l-mulejja l-latana. Sewu xiraq ta' sew mulej missier qaddis għala dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġi ta' salvazzjoni tagħna li dejjem kullimkien iroddulek ħajr. U għemil tiegħu tal-għaġeb, b'għemil tiegħu tal-għaġeb li seħ fil-misteru tal-għid. Konna meħlusa bid-dnub u l-madmat tal-mewt. Msejħin għal dan is-seb kbir li nkunu ġens maħtur, sadna ta' qassisin, nazzjon qaddis, poplu miksub u li nxadma kullimkien is-seta tiegħek li se jaħtilna mid-dlam għad-dawl tiegħek tal-għaġeb. Għalhekk ferħ kbir nfaħruk u intennulek. Qaddis.
Qaddis tassew int mulej, inti l-għajn ta' Qudusija. Qaddis għalek nitolbuk l-offerti bil-baraka tal-Spiritu tiegħek biex isiru lina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jagħtalina ħal-ħobs, rett il-ħajr, birek, qasam, ta' disċipli tiegħu qal, ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li ngħata għalikom. Mulej tiegħi u Alla tiegħi, sallab talija u mit-talija fuq is-salib, jiena nħobbok u nadorak. Ekku korwa li klaħal kalċi ġett il-ħajr, ta' disċipli tiegħu qal, ħudu u jxorbu minnu l-kol, għax dan huwa l-kalċi demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li xxirajt għalikom u għal min kollha għal-mafra ta' dnubiet. Għamlu dam tifkira tiegħi. Mulej tiegħi u Alla tiegħi, sallab talija u mit-talija fuq is-salib, jiena nħobbok u nadorak. Dan hu il-misteru tal-fidi. Għalhekk għandna dam tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofru lek mejl-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. Roddu lek ħajr li xoġbok tilqana qudiemek biex naqluk. U miċ-ċokon tagħna nitobu l-Ispiritu Santu jaqqadna f'sem wieħed li naħdu sem bil-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar l-Eklisija tiegħek imxerda mad-dinja kollha u qed taf l-imħabba flimkien mal-Papa Leone, Marċis Oftana Charles u mal-missi tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li radu t-tama tal-qawmin, ftakar fil-mejtin eżistana. Daħħalhom qudiemek fid-dasseb tiegħek, ħenna li nkun nitolbuk mulej, għatina kollu wir tal-ħajja dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, mar-ġal tagħha San Ġusepp, mal-Apostli qadsin kollha, li jiġbrija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel magħhom, infaħruk u nsibħuk f'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu u ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek għal l-missier li jista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġuħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejju issa l-kol bħala komunità waħda, tlubu dik it-talba li huwa stess sallimna għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-dubietna bħal ma naħfru l-mnuwaħat lina, ma daħalniex f'tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna trubuk mlejmi kull deni. Għatina fi tjieba ħna tiegħek il-paċi żmienna biex inkunu ħilsej mid-nub u mħars minn kull inkwiet. Aħna se nittamaw fejn l-miġja Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li jgħid l-apostli tiegħek inħallilkom islim, nagħtikom islim tiegħi. La tħares lejn dubietna, iżda ħares lejn il-fidi Knisja tiegħek. Għatija islim u l-għadu nitfija. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem, il-paċi l-mulej kun dejjem magħkom. Ejju nagħtu sinjal ta' paċi lil xulxin. Paċi miegħek, paċi miegħek, paċi magħkom. ħaruf talla, t-tnejdu bit dinja ħenna lina,
ħaruf talla tnieħdu bit id-dinja ħana lina. Ħaruf talla tnieħdu bit id-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu nitobos għabina bġisellem tijek, ma tkunx kundannat tijek. Dan kbira tkun hija ħarsu minn fejqan ta' ruħi u ġismi. Huti, dan huwa l-ħaruf talla. Dan li jneħħinu bit id-dinja. Ħina aħna li mistiedna għall-ikla ta' dan il-ħaruf. U lejja ma jisolli ħawla taħt is-saqaf tiegħi del biskema waħda u ruħi fejqa. Ġisem ta' Kristu jħarstina ħajja dejjem. Amen. الدين Kristu jħarstina dejjem. Amen. Cristo. Amen. Cristo. Cristo.
din l-Eukaristija li rċevejna. Iva Missier aktar qaddis li stħajlek tajdilna. La tibżawx, jiena ejjem għalli. Gloria lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispirtu s-Santu. F'kim il-bidu s-sawdejjem u jibqal-dejjem tal-dejjem. Nitol. Int mulej ġiditna u tajjixna bġisem qaddis u d-dem aziz ta' ibnek. Fil-natijek nitolbuk biex niksbu għal dejjem is-sema il-fidwa li bla qiegħda niċċelebraw bil-qima dawn il-misteri qaddisa. Bi Kristus inna. Il-mulej magħkom u l-miskoloġ birikna jħanisna il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu s-Santu morkom pinejxu fil-paċ ta' Kristu. Bel ma ngħaddu l-ħarinnu, jekk nisilna kal-missirijiet jersu lejn l-artal, għandhom tifkira tal-jum il-Missier. Ejja, sintku, int Missier ukoll. Ibda mdejja. Ejja. Grazzi li kontu magħna l-Qudiesa tal-lum mill-Knisja Parrokjali tal-Madonna tad-Duluri ġewwa San Pawl il-Baħar. Nitolbu. Mulej, birek lill-missirijiet kollha u lil dawk li qegħdin irabbu. Agħtihom is-saħħa u l-erf sabiex itellgħu lil uliedhom ċittadini nsara bil-għaqal. Agħti wkoll nitolbuk il-mistrieħ ta' dejjem lill-missirijiet kollha li ħallew din id-dinja. Amen. Infakrukom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmieta bix-xandir tal-Qudies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta u iktbulna li d-donazzjoni tagħkom hija għal dan il-għan. Aktar dettalji sibuhom dejjem fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Nixtiequlkom il-ħadd it-tajjeb mimli barkiet u saħħa.